Nilqawkom eżis aħwa ġewwa l-Komunità River of Love, għal dawk li forsi qed tgħidu bħalissa kemm domtu biex tibdew il-lejla. Ovvjament għalik għadna kif bdejna, għalina għenna li bdejna u għadna sejrin, halleluja. Kulħadd ipoġġi bil-qiegħda. Grazzi mulej qaddis il-lejla, fl-ispirtu tiegħi ħassejtni direġut mill-mulej biex inkompli nitkellem fuq l-intimità mal-mulej. L-intimità ma' Ġesu. Nixtieq qabel ma ngħid it-talba tisimgħuni sew. Sew intom hawn preżenti għalkemm ma naħsibx li għalikom per se preżenti di, imma daw kollha li intom fuq YouTube u Facebook u televiżjoni. Waqt li dan il-messaġġ joħroġ pubbliku, però dan il-messaġġ mhux għall pubbliku. Dan il-messaġġ huwa speċifikament għal nies, grupp ta' nies partikolari biss. Waqt li kulħadd jista' jisma' għax kulħadd huwa liberu biex jisma', però dan messaġġ huwa indirizzat għal poplu partikolari. Mhuwiex għad-dinja, għalkemm hemm fid-dinja nies li għandhom il-ġuħ għall-mulej u qed ifittxu. Illum stess ċemprit li l-kopja, ċemprit li l-mara, ma nafx hekk qiegħda hawnhekk fostna, għandha l-ġuħ għall-mulej u tfittex u qalt li tixtieq tiġi River of Love. Dal-għodu koll ċemplit li soru. Għajt li jien insegwi l-program tijak, għajt li jibqa sejri għax vera tamel ħafna ġit. Gloria li l-ek li l-mulej. Alleluja. Naf li l-għadu jiprofa jpenġina differenti, imma itallimt prinċipju fis-saltna li qatt ma jitbiddel. Kull ma jgħid l-għadu l-oppostu għal-verità. Għax l-għadu ma jgħidx verità, l-għadu biss jikdeb. L-għadu giddib. Da bħal meta l-għadu jgħidlek mhux ħajr nexxilek, ma l-abda ringrazzja l-mulejlu grazzi tal-li fakkartni inti qed l-oppożat ġifieri ħajr nexxili. Halleluja. Jekk l-għadu jgħidlek inti m'intix ħadd inħeles mid-droga, irringrazzja l-mulejlu grazzi mulej li dal-balalu fakkarni li peress li jgħid il-gida bħala l-opposti għal-verità ma lejn ħanħeles mid-droga. Halleluja. Praise God. Iġvi kull meta l-għadu jitkellem irringrazzja l-mulej li tkellem il-għadu għax bl-ignoranza tiegħu Alla jtikler fl-oppost ħajsir eżatt li qallek. Halleluja. U meta jqogħdu jikdbu u jqogħdu jgħidu l-ħmerijiet fuqi u fuq River of Love nies li m'għandhomx il-Kristu irringrazzja lil Alla mela jtek ġoħ. Mela l-oppost li qed jgħidu daw il-verità. Il-verità l-oppost daw. Halleluja. Anyway, dan il-messaġġ illum huwa għan-nies ta' Kristu, għannis ta' Alla, għannis li jħobbu l-Ġesu, għannis li għandhom ġuħ għal-mulej, għannis li forsi għet ifittxu u għadhom ma jafux ċertu affarijiet, għannis li ma mwilda meġdijt u ma mimrija bl-Ispiritu Santu. Naf li daw n-nies jeżistu f'kampijiet differenti, kattolċi, protestanti, ortodossi, pentekostali u kullimkien. Imma ma jfissirx laqqas għax inti tiġi River of Love bil-fors inti ta' Kristu. Għax River of Love hija binja li kulħadd jista' jidħol fija. Imma jalla kull min jidħol hawn vera x'qed ifittex il-mulej. Jalla. Jekk qed tfittex il-mulej ħadd iltaqa' miegħu 100% ċert, żgur. Ħajkollok esperjenza ħajja bħalma taraw regolari nirringrazzjaw il-mulej. Imissa ħanitolbu ħalli nibdew minn din wara dit talba nitkellmu u nkomplu nitalmu flimkien fuq dak il-mulej titkellem il-Knisja tiegħu f'dan iż-żmien. Jitlob miegħi issa stess. Missi Qaddis, ingrazzjawk ta' dak li inti dejjem tagħmel magħna. Grazzi li inti inti għani ġenerus fil-barkit tiegħek, fil-ħnina tiegħek, u inti dejjem lest, dispost u tixxennaq biex turi l-qawwa tiegħek mal-poplu tiegħek mulej. Irċivi glorja, tifħir, illum mulej Qaddis. Halleluja. U kellimni mill-kelma qaddisa tiegħek mulej. Spiritu Santu, iftaħ li għajnejja. Għatini revelazzjoni biex naraf il-verità sħiħa mulej ta' dak li inti tittallimni l-lejla. Qalbi hija miftuħa, moħħi u alert biex nirċievi l-kelma tal-mulej għall-glorja tiegħek missier fis-sem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktib ta' Salmi 91.
salmi u għadu design. Illum il-messaġġ li ħankompli fuq l-intimità mal-mulej. Ħanerġa' nirrepeti storja minn fejn beda dan il-messaġġ. Apparti li xi ġimgħatej qabel l-aħħar tas-sena il-mulej kien kellimni f'qalbi qalli fis-sena l-ġdida rridek titkellem mal-poplu tiegħi fuq l-intimità miegħi. Ir-raġuni huwa l-mulej qed ifittex għarusa li ħatkun kwalità ta' kif jgħidu bl-Ingliż marriage material. Jiġifieri tkun waslet f'ċertu maturità, però wkoll intimità. Sewwa kull hawn min jikber biżmien u hawn min jamatura b'deċiżjoni. Many grow by time, but many grow up by time, many grow old by time, but few grow up by choice. Il-mulej sejjaħ lilek u lili biex aħna nikbru bażla. Tażel li tikber fil-maturità, fl-intimità tiegħek mal-mulej. Fil-1999, meta jiena kont Indianapolis, kont qed nivvjaġġa, issa ħanaqta' daqsxejn dettalji biex nasal għal punt. Imma kont l-Amerika, kont ngħix l-Amerika, kont ballarin professjonista u kont ġa Kristjan u kont ukoll mort il-Bible College, bdejt il-Bible College ġewwa Rejma, ġewwa skola tal-Bibja prestiġjuża madwar id-dinja kollha. Halleluja. U niftakar fil-miliet ta' 1999 kont qed nivvjaġġa kont amur nagħmel revival meetings fil-South Carolina. Jiena u sejjer l-hemmhekk kien qabdet kien hemm snowstorm kbira li tħassru l-flights, tħassru it-trains u anke tħassru ħafna coaches. Spiċċajt stranded f'nofs tal-Istati Uniti fuq coach tlabt il-mulej x'ħanamel u l-mulej qalli mur Indianapolis ftaħt l-bib Indianapolis. Għall-ewwel ftaħ ħsibt jien li l-bib li fetaħ li l-mulej kien biex nipritka x'imkien. Imma l-bib ma kienx biex nipritka, il-bib kien bib spiritwali li fetaħ li moħħi u fetaħ għal revelazzjonijiet li kelli li l-mulej jrid jagħtini. Fetaħ bib f'qalbi. U niftakar meta kont Indianapolis, kont mortant familja partikolari, ħafna minnkom ta' fuqhom John Desmond Owens u l-mara tiegħu u t-tfal tiegħu. U fl-aħħar tas-sena kienu qed jiċċelebraw ovvjament bħal maġġoranza tad-dinja qed jiċċelebraw l-aħħar tas-sena kellhom kunċert tal-aħħar tas-sena tfal tagħhom kienu involuti f'dan il-kunċert. U jiena lil mulej kont ġaj għedtu minn qabel lu mulej jiena ma rridx niċċelebra kif qed tiċċelebra d-dinja bħalissa u m'hemm xejn per se ħażin sa kemm qed tiċċelebra mhux tidneb. U jista' tista' tiċċelebra bħala Kristjan, ma tidnibx inqas. Imma dakinhar jiena peress li kont f'moħħi qed din hija l-aħħar millennium li ħanara u l-ewwel bidu ta' millennium li ħanara. L-unika beginning and end of the millennium that I'm gonna see unless I live over 1000 more years. Okay? Hallelujah. U niftakar John kien qal li tiġi magħna għandna kunċert qedlu le, qedlu x'tiġà kont nixtieq li noqgħod hawnhekk waħdi biex nqatta' ħin intimu mal-mulej. U niftakar kont qisu bej ftit qabel nofs il-lejl xi nofsija qabel nofs il-lejl biex iduqqu ħadin qalab il-millennium. Kont qed infaħħar il-mulej nitlob naqra l-kelma kif qabeż nofs il-lejl letteralment kont tal-kubtejja nadura lill-mulej l-espressjoni bl-Ingliż jgħidula loving on Jesus. Loving on Jesus. Loving on Jesus. Dan mhux kliem għad-dinja kif qed tindunaw dan għad-dinja mhux ħajamel sens. U tagħmel sens li ma tagħmel sens għax tkun talla biex tifhem l-affarijiet talla. Anyway, allura inti u ma insomma jiena kont bil-qiegħda kont tal-kubtejja propja qed infaħħar mulej u fil-preżenza tal-mulej bdejt nikpi u bdejt nitkellem bil-lingwi. Nitkellem bil-lingwi li għaw minn jiżuffjatta bihom, ta' biex għasek kompli zejrek, halleluja. U f'daqqa waħda kif bdejt nitkellem bil-lingwi, il-mulej jitin interpretazzjoni tal-lingwa u waħda mill-affarijiet li qalli dan il-klim. Qalli jibni ġej żmien fejn ħafna mill-poplu tiegħi u ħajkun jiddependi mill-poplu tiegħi li ħajidħlu fil-post il-qaddis u ma joħorġux u jibqgħu hemm ma joħorġu qatt minnu. Sewwa.
U għalli u koll il-Spiritu tal-Mulej għalli dan ikun l-aħħar moviment tal-Knisja qabel ma jiġi Kristu. Amen. Għaliex Ġesu ġej għall-arusa, mhux għall-qattusa. Sewwa. Ġej għall-arusa. U bħalma tafu f'Mattew kapitlu 25 ġej għall-arusa tbaqbaq bimħabba għalih. Amen. U niftakar meta kont f'dik il-preżenza l-Mulej ukoll tani revelazzjoni li qatt ma kont rajta u laqas qatt ma kont smajt biha. Fi Ktieb tal-Lut kapitlu 9, l-Iskrittura tgħidlek li Ġesu daħal hemm ġew fil-post il-qadis darba għal dejjem u sallu m'għadu ma ħareġ. U minn hemm ħajjiġi għalina. Meta jiġi Ġesu minn hemm ħajjiġi għalina. Il-Mulej għalli ibni il-post il-qadis għandu bib wieħed u biss suppost għandu jkun it is meant to be an entrance, never an exit. Kull binja għandha mill-inqas żewġ bibien, anka dak li aħna nidulu fire safety. Sewwa, imma il-binja li Alla kellu fil-post il-qaddis huwa bib wieħed. Għax Alla qatt ma kellu f'moħħu li l-bniedem li jidħol hemm qatt jerġa' joħroġ. Issa ħanidilkom revelazzjoni tal-ġenn. Il-post il-qaddis huwa Eden. Il-post il-qaddis, għal dawk li forsi jintkom għadkom ma tafux ċertu affarijiet fit-Testament il-qadim, però wkoll qegħdin miktubin fit-Testament il-ġdid fil-Ktieb tal-Lut. Il-post il-qaddis, Eden kien post, il-ġnien ta' Eden, kien post li Alla ħalaq u poġġa fih lil Adam u Eva biex ikollu relazzjoni intima miegħu. U l-Bibja tgħidlek li da kienu jkellmuh l-Alla wiċċ in b'wiċċ. U l-ewwel messaġġ fuq din is-sensiela ta' talim ta' intimità mal-Mulej seek my face. Fittex wiċċi. Sewwa fittex wiċċi. Meta Alla ħalaq Eden kien il-post il-qaddis. Eden kien iċċirkundat bil-kerubini kif nafuh dan, għax meta dimbu u kielu mill-frotta tal-ħażin u tajjeb, ndeżaw, ġew imnezza, tilfu il-glorja tal-Alla, ġew ewwenin li għatildu nitkellmu fuq aktar tard, mhux illum, mhux ġew era l-Bibja tgħidlek u provaw jagħtu l-era tagħhom bil-weraq. Anyway, u niftak Alla keċċjom il-barra minn l-Eden propju qabel ma ħajiklu keċċjom il-barra u poġġa fl-entratura ta' Eden żewġ kerubini biex ma jistawx jidħlu lura. Kerubini huma livell ta' anġli li għandhom ġwienaħ, għandhom uċuħ differenti huma kbar. Issa, jgħaddi żmien, forward għamel fast forward madwar 1000 sena, 2000 sena, u naraw nintaqgħu ma' Mosè, nibtew ma' Abraham, ma' mbagħad nintaqgħu ma' Mosè, għax mbagħad il-Mosè kien talab Alla l-Mosè l-ewwel beda billi jorih kif kien Eden. Issa Eden huwa id-dizin ta' Eden huwa d-dizin kif in is-sema. Fis-sema hemm is-siġra tal-ħajja li ħajjiklu minna nazzjonijiet. Imma lil Mosè orieħ, dawn marru aqrawhom fil-Ktieb tal-Lut kapitlu 8-9, marru aqrawh sewa fihom ħafna laħam. Ħafna laħam immensa Hebrews. Infatti jekk taqra Hebrews u tifhmu ma tibqalekx għadma reliġjuża ġo ġismek. Anyway, infatti nixtieq bimħabba ngħid il-Kattolċi kollha, sa nsitra kleru kollu kattolku, morru aqraw Hebrews. Aqraw Hebrews. You will start coming to River of Love after. For sure. If you believe it. Anyway, il-Mulej wera lil-Mosè biss wera kif kienet il-ġenna mqasma.
U l-ġenna kienet imqasma fuq l-Eden. U Alla qallu rridek dak li rajtek fil-ġenna, irridek tagħmel mini model. U għamel it-tabernaklu. Nibdew bit-tabernaklu fid-deżert u naraw it-tabernaklu kien maqsum fi 3. Għandek l-inner courts, għaw min jaqsmu f'4. Ħanidkom għaliex. X'inti għandek l-outer courts, għandek il-bitħa ta' barra. Imma l-bitħa ta' barra fi ktib tal-Apokalissi li Ġwanni qallu tkejjilix. Imma l-bitħa ta' barra ġifieri l-bitħa ta' barra hija bla limitu. Imma l-bitħa ta' ġewwa hija limitata. Għandek il-bitħa ta' ġewwa, għandukom eżempju. Immaġinaw hawnhekk fuq dan il-pulptu, dan il-palk. Mit-tapit l-aħmar il-qoddim ċirkondat huwa l-bitħa ta' ġewwa. The inner court sejduha. Jekk int imbagħad tidħol hemmhekk kien jidħlu daw kollha li huma parti mill-patt. Parti mill-patt fit-Testament il-Qadim kienu biss Lut. Ma jidħolx kulħadd. Għalhekk inti toqgħodx tiddiskuti il-patt mal-barrani. Meta jgħidulkom biex jiżwaqqgħu iż-żuffiet il-kelma tal-lejlu tħabbix rasek dik mhux għalik, hej. Mhux għalik. Mhux għalik dak għall-poplu tal-Alla biss. U ħallihom hemm. Min għandu l-ġuħa l-mulej jfittex. U jekk ifittex, Ġesu għedu jisib. Tawa? Mela għall-poplu tal-Alla li huwa mifrux madwar id-dinja f'denominazzjoni differenti, ma jfissirx għax inti knisja, tmur il-knisja għandi bil-fors people minnu. Sawa? Imma hemm nies li għandhom qalbhom għall-mulej, jixxenqu għall-mulej. Jidħlu ikunu parti mill-inner courts, dak tfisser li jien salvat. Però mbagħad għandek il-post il-qaddejs. Dak huwa mela inti il-post ta' barra huwa 60. Anzi, ħanibdew minn hekk. Il-post ta' barra qisu dawk li jaqdu l-mulej 30%. Mbagħad għandek il-post il-qaddejs, dawk li jaqdu l-mulej 60%. Però mbagħad għandek il-post l-aktar qaddejs, dak jgħidulu Holy of Holies. Dak kien post żgħir. U hawnhekk dawk huma dak li jaqdu lil Alla 100%. Din il-parabola tista' ssibuha f'Mark kapitlu 4 Luqa 13. Okay? Insomma, issa, Eden, il-ġnien ta' Eden, kellu il-sidġra tal-ħajja, il-sidġra tal-erf, dimbu, keċċjom il-barra l-mulej u għalaqom bil-ċarubini. Taf li inti biex tidħol fit-tempju, kellek, once li inti parti mill-pat, tagħmel sagrifiċju, tidħol bid-dem. L-qassis il-kbir joħodlok is-sagrifiċju tiegħek u jidħol fil-post il-qaddis biex imbagħad il-qassis il-kbir net jew nkella di high priest jidħol bis-sagrifiċju tal-poplu kollha joffri għad-nubiet tal-poplu għad-nubietu stess. Illum il-ġurnata inti biex jidħol il-post il-qaddis għalhekk ma tistax tkun barrani, tkun bil-fors ta' Kristu, l-ewwel ma tkun għamilt inti tkun twilet mill-ġdid bil-fors. Għax il-moment li twilet mill-ġdid, jiġifieri inti aċċettajt is-sagrifiċċju ta' Kristu għalik. Sewwa? Once li aċċettajt il-Ġesu Kristu għalik imma, issa inti tidħol issa mbagħad il-Bibja tgħidlek, mbagħad nagħmlu lezzjoni dettaljata fuqha. Il-Bibja tgħidlek li kien hemm post fejn kien il-lever kien jinħasslu jaħslu jdejhom. Jaħslu jdejhom kien l-altar tal-inċens tat-talb. Sewwa il-post il-qaddis kien jidħlu ftit. Il-qassisin biss. Sal-Bibja tgħidlek l-ewwel Pietru kapitlu 2 vers 9 li aħna l-koll aħna kemm aħna sirna saċerdozju rjal. Apokalissi kapitlu 1 vers 6 u kapitlu 5 vers 10. L-istess aħna kollha post aħna qaddisin u kollha saċerdoti. Kollha. Li kieku inti kont fit-Testament il-Qadim għadek, inti u dieħel fil-post l-aktar qaddis kont issib żewġ ċerubini tiddaddi minnhom. Però l-unika mod li stajt tgħaddi minnhom huwa permezz tad-demm
ta' Kristu. Il-ċerubini kien jifat il-tempju kien id-dizinjat fuq Eden. Sewwa? Id-dizinjat fuq Eden. Allura meta jidħol qassis il-kbir, kien jidħol minn bejn iċ-ċerubini. Fit-testament qadim, l-istorja ta' Eden, il-karubini keċċewhom il-barra ma ħallihomx jidħlu. Illum tista' tidħol bid-dem tal-ħarof. Issa, fil-ktib tas-Salmi 91, illum waqt li qed nipprepara dal-messaġġ, rajt xi ħaġa li qatt ma rajtha qabel. Salmi 91 huwa salmi fuq it-tempju. Fuq it-tempju jew fuq Eden. Isma' huwa Salmi 91. Int li tgħix għall-kentaloli hawnhekk jgħidlek, però propja tgħidlek int li tgħix fil-post sigrit tal-aktar oli. You who dwell in the secret place of the Most High. Int li tgħix mela dak li rnexxielu jidħol u jammar hemm. Tgħix. He who dwells in the secret place dwells, jammar. Mhux visits, jammar. Mela number one, jiena u inti nafu, marru fil-kib tal-Lut, kapitlu 12. Mur Lut. Hebrews 12. Hebrews 12. Vers 9. Issa bil-Malti xi kultant ma jdurx daqshekk tajjeb, imma ħa naraħħilkom mbagħad nerġa' nagħmilkom bl-Ingliż. Vers 9. Hebrews 12 vers 9. Lut 12 vers 9. Barra minn dan aħna kellna wkoll missirietna tal-art. Kienu jwidbuna u aħna konna nweġġu jew nonorawhom. Mela kemm aktar għandna noqogħdu taħt il-missier tas-sema biex ikonna l-ħajja. Però hawnhekk ma rrevelalek xejn. Hemm affarijiet imma fuq il-kuntest li nitkellem jiena ma rrevelalek xejn. Ħanaqraħilkom issa bl-Ingliż New King James. Verse 9. Furthermore, we have had human fathers who corrected us. Iktar minn hekk kellna missiriet ta' din l-art li kienu jkorreġuna. And we paid them respect u aħna u rajnihom rispett. Shall we not much more readily be subject ma nix iktar nkunu iktar ma nix soġġetti jew sottomessi lejn il-missier tal-ti u ngħixu. What is he called? The Father of spirits. What is the Father? What is the Father? Huwa fis-sema. Ma l-missier mhux biss fis-sema, il-missier huwa fil-post il-qaddis. Taf li inti qabel ma twelid fid-dinja Alla nefħek u sirt. Il-nifs jien l-ispirtu li jina wien ħareġ mill-post il-qaddis. Are you getting something? We are spirit. We have a soul and we live in a body. Aħna spiritu, għanna ruħ u ngħixu ġo ġisem. Dal-ġisem huwa ta' din l-art u dal-ġisem ħajn ered. Ruħna huwa parti mill-ispirtu il-karattru tiegħek li Alla tak, li ovvjament bil-kelma tal-Alla jiġi mġeddet u tiġbaħ il-Kristu fil-karattru tiegħek iktar. Imma l-ispirtu tiegħek ġi krejat fil-post qaddis. Fil-post Alla huwa l-Alla tal-ispirti. He is the God of spirits. When you were created, He created you in the Holy of Holies. Għattabda xaħġa? Mela Alla krejak u jgħad fil-post il-qaddis, nefħek, u ma komissirja għamlu xaħġa, ma dak biss għamlu fil-natural. Għax li kuku Alla marriċ il-nifs, jgħadik il-nifs, tista' tammen fil-filosofija.
nefħek u dak l-ispirtu ħareġ minn Alla daħal fid-dinja. Sawa, daħal fid-dinja u għan li ħareġ daħal f'sistema ta' dnub. Meta tibda tikber issa, inti trid titwieled mill-ġdid biex l-ispirtu tiegħek jiġi ippurifikat jew mġeddet jew ġdid, magħmul ġdid. Bażla tiegħek. Ma l-isimgħu nara. Din naraw anka fis-salmi. Is-salmist ta' spiss jgħid mulej nixxenna l-ispirtu tiegħi jixxenna għalik. Issa fit-Testament il-qadim ma kienux jitwildu mill-ġdid. L-ispirtu tiegħi jixxenna għalik. Illum inti titwiled minn ġdid u l-ispirtu tiegħek jixxenna għalih u jista' jidħol. Mela simgħuni, you are created in the holy of holies and once you are born again, once li inti ġejt imwieled minn ġdid, you are now destined, your destiny is to go back to that holy place. Li terġa' lura lejn dak il-post il-qaddis. Għalhekk darba kien hemm qaddis li aħna nafu bih insejt minnhom fejn qal ruħi ma tistrieħx jekk ma tistrieħx fik. Saint Augustine. Sant Augustine. Ruħi ma ssibx serħan sa jekk ma tistrieħx fik. Mela jiena u inti ġejna kreati fil-post il-qaddis, spiritana jidħol fid-dinja, jidħol f'sistema ta' dnub taħt id-dnub. Meta tikber u tabda tara fil-Kristu, meta inti ssir kontabli, inti tiġi kondannat. Meta ssir kontabli, inti ssir kondannat. Għax issa tiġi aware u tiġi responsabbli. Il-moment li tiġi responsabbli Alla jridek li inti tirrispondi lura lejh u tgħidlu issa minn rajja mulej irrid niġi lura għandek. Amen. U inti tmur titwieled minn ġdid u l-ispirtu tiegħek ikun iddestinat biex jerġa' jkun fil-post il-qaddis. Ġessu meta jistiednek ma jistiednekx biss biex inti tgħix fil-bitħa ta' ġewwa, imma jistieden kull Kristjan bħalma tkellimna dawn l-aħħar 3 ġimgħat biex jgħix miegħu wiċċ in b'wiċċ, jgħix miegħu taħt sema miftuħa u jgħix miegħu fil-post is-segret. God is raising up sons and daughters who will dwell in the secret place of the Most High God. Hallelujah. Għad għajjem u lit il-mulej li jamru, li jabitaw, li jiexu fil-post il-qaddis. Isimawni, meta tgħix fil-post il-qaddis, this is powerful. Holy Spirit help us understand. Id-dnub ma jħajrekx iktar. Id-dnub m'għandux qawwa iktar fuqek. Meta tgħix fil-post il-qaddis, dak kollu li huwa tal-għadu ma jistax imissek. U meta tammar fil-post il-qaddis, l-għadu ma jistax isibek. Because only people who are spotless and pure can dwell there. Satan is not spotless or pure. He's filth. Illum għall-ewwel darba f'ħajti rajt deliverance mingħajr ma rajta. Smajta. ċemplet li dik. U kelli deliverance fuq il-telefon. Ftit jimejlu ċempel li ġaħat. U r-recording jisek qed tisma' twerżiq tal-bizza minn ġewwa l-infern.
ħarek l-messaġġ, infatti askopri din nisimgħu. Illum reġgħet ċemplet u sabedni qed nitlob fit-talb. U ma nafx kif irrispondejtu, għax jiena ma nirrispondix waqt li titlob. Fil-ħin tas-sipa nofsana ma nirrispondix nies. Imma rispondejtu. U ma nafx kif irrispondejtu, saqqas beda jdoq għax kien silent. Imma bdiet mal-ewwel, terġa' timmanifesta. U nħelset fuq it-telefon. Another level. Gloria għal Ġesu. Kemm jiena u inti irridu nkunu pronti u lesti għax kull min huwa ta' Kristu msejjaħ biex jammar hemm. Jammar fil-post il-qaddis. Issa ma wessa morru fis-Salmi design, erġgħu, we are the design. 91. 91. Hallelujah. Int li tittejxem, aħwa l-mulej nitlob il-għalikom il-lejla biex ulili, biex ikollok revelazzjoni li inti mintix imsejjaħ ġas biex tiġi River of Love fil-binja ta'? Jiena nuhu pjaċir li intom tiġu u nista' nassigurak li l-mulej hu pjaċir u hija d-dmir tagħna li niġu nixxierku. Imma l-Kristjaneżmu tiegħek hawnhekk ma jirrefletti xejn ta'? L-inqas forma ta' obbedjenza li tiġi l-Knisja. Is the most basic form of obedience. Ġifieri jekk inti Kristjanu qatt ma tixxierek il-Kristjaneżmu tiegħek ma nafx fejn. Qas il-basic mhux qed tobdi ħaseb wara kemm għadha iktar affarijiet kbar. Għanti fem? Hemm raġel li tjarani llum. Hemm raġel. U ismek jiġi bda bla. U l-mulej għalli, ejdlu, jekk inti tumilja ruħek u tiġi River of Love, jien infejek. Mux jiena ta' Ġesu jfejek. Inti tbati minn mart kroniku. U ilek dbati. U it runs in your family. Jekk inti tumilja ruħek, tkisser kull idolu li hemm f'qalbek u tobdi tkun Kristjan bażiku ta' xi tiġi hawnhekk basic Christianity li tiġi biss. Ġesu jfejjen u tara melak f'ħajte. Għax intaf li hemm iktar għalik imma x'inti webbist qalbek lejn mulej ma tistax tfiq u ma tistax tieħu ruħ. Int li tgħix għal-ken tal-għoli, tgħix tammarem, li jibbajder, li tammar għaddel ta' dak li jista' kollox. Tammar għaddel ta' dak li jista' kollox. Tgħid il-mulej, ken tiegħi u qawwa tiegħi int, Alla tiegħi jien fik nittama. Għaxu, imma se ftit issa. Daw kollha place il-muletikom grazzja tifmu breva. Di mhix għal kull Kristjan. Naf li ħafna Kristjani jitolbu Psalm 91, tajjeb. Di għal min jammar fil-preżenza tal-Alla. Tammar fil-preżenza tal-Alla u tinqafel issa ġo xi monasteru ta'. Tammar fil-preżenza tal-Alla tfisser li inti tħobb lill-Alla b'qalbek kollha, b'saħħtek kollha u kull ma tagħmel int ħsibietek iffissat fuq Kristu. Ħalli jekk jgħajruk iffissat. Għax lil min jiddispeċini meta jgħajru xi Kristjan intom iffissat u jiena ngħid li għadha mhux iffissat ta. Għadex kemm niġru wara ħbieġ jiġi l-velop mhux iffissat. Jgħajruk iffissat u vera tkun ħaqqek hekk. U għal dawk li intom b'dawk li infakkarkom issa tfisser focused. Unfocused. I don't have a scatter brain. I'm focused. I'm going somewhere
And I'm bringing many with me. Hallelujah. U le, mux bħalma għandak ix-xjentist tal-bigilla. Issa għandna ġurnalisti tal-bigilla u anka xjentisti tal-bigilla. Hawnhekk ma jiġux biss nies li għandhom bżonnijiet. Number one jekk kun inti umli, nista' nassigurak anke ma jekk ma nafekx żgur għandek il-bżonnijiet. Għax ma ħadd li m'għandux il-bżonn talla. Imma hawnhekk hawn nies minn kull sfera tal-ħajja. Minn kull sfera tal-ħajja. Però mhux sewwa li npoġġihom f'livelli differenti għax quddiem Alla kulħadd l-istess. Tista' tkun imħallef, tista' tkun avukat, tista' tkun tabib, tista' tkun nurse, tista' tkun accountant, tista' tkun skarpant, tista' tkun mechanic. Quddiem Alla daw kollha ma jiswew xejn. Però minn dawk it-tip ta' nies li kollha kemm aħna ma niswew xejn, għax mingħajr Kristu ma tiswa xejn. Kollha jiġu hawn. Minn kull realm, minn kull livell ta' edukazzjoni, minn kull klassi tas soċjetà jiġu hawn. U believe it or not, mhux l-iktar nies li huma fqar fl-ispirtu li jħabtuk, imma dawk li huma rrif ħafna ġeneralment jħabtuk. Għax jippruvaw jifhmu l-Alla b'din il-karawetta. Għalhekk il-mulej ma ġiex għal minu gburi, ma ġie għall-umli. Għalhekk Ġesu ma ġiex għal kulħadd, imma għal dawk biss ta' rida tajba. Midinbin imma rida tajba. Midinbin bħal kulħadd, imma dejn min well. Imma il-gburin gerrixhom u qaċċathom u tafaħħom kollha il-barra. U għal min għandu moħħu għadu jaħdem, be careful. Be careful. Għax meta tikteb artiklu timpressjona nies li għandhom l-istess moħħ bħal tiegħek. Who's probably brain dead. U jieħdu pjaċir jaqraw artiklu vojt tal-bigilla. Ma jimportax. Fil-ħajja minn kollox issi. Imma daw in-nies mhux ħassibhom il-ġenna dru. Anyway. Thank you, Lord. Ej tiegħi, il-mulej għal-ken tiegħi. Int fejn tgħix fi Kristu. Jiena nagħammar fil-ken ta' Kristu. U hu l-qawwa tiegħi. Alla tiegħi jien fik nittama. Għax hu jaħilsek mix-xibka tan-nasab u mill-mard. Di tagħmel ħafna Kristjani nervużi. U ma sax ngħidlek, mhix ħaniġħad li anke li tiċċallenġjani, mela le ma tiċċallenġjanix ukoll. Imma l-fatt li tiċċallenġjani it-tieni motiv li għad baqa' li x'nikber. Imma għal min jgħammar, mhux għal min imur il-knisja u jitlob il-bambin, għal min jgħammar fil-preżenza tal-aktar għoli Alla. Il-mart ma jmissux. Jiġi jħabbad, imma ma jirnexxiex. Issa, naf, għadni kemm għamilt ruxmata Kristjani, indi għaw ma timraċ. Ġie l-imrat. Qatt ma waħħal falla u qatt ma di allura mhux vera llum u mhux ħanejda. Imma naf li għad baqa' li x'nikber. U ħafna drabi fis-salta talla ma tikbirx il-fuq. Tikber l-isfel. That's the way you grow up. Iktar ma targumenta, iktar għadek ma fimċi. U forsi mhux ħaqek tifhem.
ma jisħoqlokx ifhem. Għax is-sigreti tas-seltna huma biss għal dawk li jgħixu fil-post sigret. Amen. Halleluja. Għaliex aħna nixxenqu għal dan il-post? Għax aħna magħmulin f'dak il-post. Aħna krejati f'dak il-post. Halleluja. Jekk pereżempju, x'inhu mal-benefiċċji għal dawk li jagħmlu f'dak il-post? Morru fis-Salmi 31. Salmi 31. Qed taqbdu xi ħaġa ħwa. Psalm 31. Il-ħasra hija li ħafna ħajintilfu li mhux fil-pjan Alla li jintilfu. Mhux Alla ma jxewqx jintilfu. L-Iskrittura f'Timotju jgħidlek bl-aktar moċċar li jixtieq li kulħadd jiġi fl-għarfien ta' Ġesu Kristu u jisalva. Alla jixtieq li l-Kristjani kollha ara li kieku lejla b'xi miraklu grandjuż, glorjuż, bombastiku, kulħadd jidħol fil-post il-qadis mill-Kristjani kollha tad-dinja, il-lejla tiġi rapture. The bride would have made herself ready. L-arusa tkun għamlet li għal-nefisa lesta. River of Love. Intom poplu privileġġat. X'intom tisimgħu kliem minn hawn li ħafna nies qatt ma semgħu f'ħajjithom kollha. Intom l-iktar nies privileġġat u possibilment l-iktar nies responsabbli. Għax isimgħu kliem li ħafna ma jisimgħux. Jekk hemm poplu f'Malta li jista' jammar fil-post tal-aktar oli u fil-post sigrit huwa żgur River of Love. Intom il-poplu li msejħin biex tagħmlu hemm. Intom. Kristu kwalifikak u Alla jinqeda bil-qaddejja tiegħu bħalissa wieħed mill-qaddejja tiegħu biex inti tiġi preparat u tidħol. Amen. Mela. Salmi 31 vers 20. 31 20. Psalm 31, 20. ħanaqralkom vers 19 l-ewwel. Le, 20. You shall hide them in the secret place of your presence, bl-English state, from the plots of men, and you shall keep them secretly in a pavilion from the strife of tongues. Eżatt, ma jaqblux il-versi. 21. Bil-ħarsin tiegħek tkenninhom kontra tnassis tal-bnedmin. Fl-għarix tiegħek taħbihom. Tenduna li dawn huma poplu moħbi? Moħbi mhux jiġifieri ma tarahomx fuq televixin jew ma tarahomx il-Knisja. Moħbi għax huma post li jagħmlu fil-post segret. Ma fir-realm spiritwali huma trasparenti. Il-ħarsin tiegħek tkenninhom kontra tnassis tal-bnedmin, fl-għarix tiegħek taħbihom kontra tqasqis tal-ilsna. Amen. Bl-Ingliż iddur isbaħ. You hide them in the secret place. Fil-post il-qadis kont inħebaħwa. Fil-post il-qadis Salmi 27. Għandhom morru lura. 27. Verse 5. For in the time of trouble he shall hide me in his pavilion, in the secret place of his tabernacle he shall hide me,
and he shall set me high upon a rock. Smajta di? Għaxu jaħbini fl-arix tiegħu meta nsuġ jistorni fis-satra ta' daru fuq blata floli. Dan huwa post li huwa sigrit. Mid-dlamijiet. Salmi 25. Il-ġimgħa l-oħra qrajt il-konvers minn Mattew 13, tiftakru? Minn vers 10 il-qudiem. Qal is-sigriti tas-saltna mhumiex għal kulħadd. Għal min huma dawk is-sigriti? Għal min jammar fil-post sigrit. Għal min jammar fil-post sigrit. Vers 14 jgħid bil-Malti ma tantx daqshekk sabiħ jiddispiċini ngħid. Midħla l-mulej ma dawk li jibżgħu minnu lilhom jarra fil-patt tiegħu. Sabiħa ma ismagħha bl-Ingliż. Vers 14 issa. The secret of the Lord is for those who fear him. He will make them know his covenant. Lilhom il-mulej juri l-patt tiegħu u lilhom il-mulej jurihom is-sigriti tiegħu. Mhux lid-dinja, mhux il-QZS u mhux il-klib. Alleluja. Illum il-post is-sigriet għal minu Kristjan huwa faċli biex taċċessah. Number 1, Ġesu tiġamel kollox dak li jiena u inti għandna bżonn biex nagħmlu. U nkunu. Morru fi ktib ta' Kolossin. Anzi, qabel ma morru hemmhekk, morru fi ktib ta' Mattew. Matthew 6. Mattew 6. Il-bniedem ġeneralment jajjar u jattakka dak li ma jifhimx. U għax ma jifhmux jattakka. Mbagħad jaqa' taħt il-kondanna tal-Alla. Sakemm ma jkollux qalbu immejla b'xi mod lejn mulej u jkun qed jaġixxi fl-injoranza. Mbagħad Alla jħenna għalih. Mattew 6 jgħid vers wieħed isimgħu din hija t-talba tal-missierna li kulħadd jafa bla men. Qisu li l-emil tagħkom ma jagħmluhx għal wiċċ in-nies, imma tidru qudiemhom biex tidru qudiemhom għax inkella jkollkom ħlas minant. Inkella ma jkollkomx ħlas minant missierkom li hu fis-smewiet. Mela meta tagħmel karitat mhux iddoq it-trombi qudiemek kif jagħmlu dawk ta' wiġbi ieħor fis-sinagogi fit-triqat biex in-nies tfakkarhom tassew ngħidilkom il-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda inti meta tagħmel karità idejk ix-xalugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħħbi, bl-Ingliż jgħidlek bis-sigriet, irodlok hu. Alleluja. Vers 6. Iżda int meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa. Għala il-bib warajk u itlob il-missierek li hu fil-moħħbi fis-sigriet u missierek li jara dak li huwa fil-moħħbi irodlok hu. Vers 18. Biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi. Mela Alla xi jrid? Li l-poplu tiegħu Ġesu qed jgħid, poplu tiegħi jridkom tidħlu fil-post is-sigriet. Imma dak li intom tagħmlu miegħi fis-sigriet, jiena nurih quddiem id-dinja u nagħmilkom tiddu quddiem id-dinja. Morru issa fi ktib ta' Kolossin 3. Kolossin 3. Praise and worship team, would you please come?
Kolossin 3. Isimgħuha kemm sabiħa din l-iskrittura. Darba l-mulej għamilt 3 ġimgħat sħaħ kull jum naqra Kolossin 3. Kon ħanaqra xi ħaġa li rridek terġa' taqra Kolossin 3. Kon ġaqra Kolossin 3. Kont għamilt 3 ġimgħat konsekuttivi kull jum naqra Kolossin 3 biss. Min jagħmilha you're welcome. Ma morru studjaw Kolossin 3. Jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, kemm hawn minnkom irxuxtajtu ma' Kristu? Good, mela din għalikom. Fitxu l-ħwejjeġ tas-sema. Issa bl-Ingliż jgħidlek fix your eyes, set your heart on the things above. Fej Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu, fix your eyes on the things that are in heaven, iffissaw fuq affarijiet tas-sema. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema. Mhux dawk tal-art, għax intom mittu, imma ħajjitkom hija moħbija, ħajjitkom moħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Issa ħajjilkom xi ħaġa interessanti. Forsi nxud minnkom qatt ma rajtuha di. Meta jidher Kristu li huwa l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Issa di xi ħaġa interessanti. Meta jiġi Kristu, meta jiġi Ġesu Kristu u joħodna miegħu, int ħassirta fil-Gordon vera. Sissa inti mhux il-Gordon taf, il-Kristu. Għax fuq din l-art jien suppost nixet għal-Kristu. Ġesu jgħidlek meta intom titkellmu fuqi, fuq din l-art, jiena fuq min qed nitkellem. Ġesu, fuq min qed titkellem bħalsa? Fuqi. Għax jiena fuq din l-art nirrepreżenta l-Kristu. U Kristu fis-sema jirrepreżenta l-Gordon. Halleluja. Ġesu mhux qed jitkellem fuq innifsu mal-missier, qed jitkellem fuq Gordon. Gordon fuq din l-art, mhux jitkellem fuq Gordon, jitkellem fuq Kristu. U mhux Gordon biss, kull min huwa tiegħu. Qed taqbdu xi ħaġa aħwa. Għax aħna għamilna exchange. Jiena inti tagħtini ħajtek u jiena tik ħajti. Biex inti fuq din l-art tgħix ħajti u jien fis-sema nibda ngħix ħajti. Biex meta titkellem inti fuq din l-art għalija, jiena tkun nitkellem quddiem il-missier għalik. Wow, glorja lil mulej. Wow, Jesus. Issa di, mhux għax qed ngħidha jien, imma ma jaqbillux il-bniedem jitkellem kontra l-bniedem tal-Alla. Kristjani folots, as they say in English, a dime a dozen. When you see them, run. Għalek Ġesu lil Pawlu li kien Sawlu għallu, għalfej qed tattakka lili. Għalfej qed tippersekwetani. Meta fil-Atti tal-Apostli 9, Sawlu beda jippersekweta lil nies bħali u bħalek jissejħu Kristjani, Ġesu għallu, mhux għallu għalfej tippersekwetali il-poplu tiegħi ta', għallu għalfej tippersekweta lili. Times of Malta. Malta today. Illum, għada u pitada. Issa naf li jekk taqbduha di jekk tasalkom għodnejkom ħadd iżżufjettaw bija. Però ħantikom twissija bħala bnidem tal-Alla. Qed tiżżufjettaw bi Kristu. U mhux bija biss. Kull min huwa ta' Kristu tiżżufjettaw bih, ħadd iżżufjettaw mhux bil-poplu ta' Kristu, imma bi Kristu. Tħabbix rasek. Ħadd tasal, dak il-jum jasal. Il-Bibja tgħidlek min iħobbok iwissik. Il-ġudizzju fidej Alla, imma min iħobbok iwissik.
Għax fil-vera sens tal-kelma, fil-vera sens ta' kull kelma, ma nixtieq nara l-ħadd jintilef. L-infern mhix ċajta. L-infern mhux jiġi ma' ħabsta jew sentej ħabs. L-infern huwa eternità ta' terrur. Meta ċemplit li dik l-Aziza u twerżiq bdejt il-mara tila dan huwa twerżiq isek qed qisni nimmaġna kif jitwersqu fil-infern. Il-bullies ma jeżistux belli. Bullies ta' fl-infern. Il-bullies kollha jispiċċaw l-infern, Għodu attenti. Għodu attenti. Għalija iż-żufjettakom kemm trid. Jien ta' Kristu. Intom ta' Kristu. Kull min jiżżufjetta bik, jagħmel inġustizzja miegħek, jagħmel il-ħażem miegħek, mhux miegħek, mhux lilek qed jagħmlu, lil Kristu. U għalhekk inti qatt m'għandek tieħu vendetta. X'inkella torbot idej Ġesu. Itlob għalihom biex fil-ħinna tiegħu Alla jtihom il-grazzja jaraw għax laqqas jafu kemm huma għomja. Ma jafux tam. Ma jafux. Xi darba konna jiena bħalhom inti. Il-lejla il-mulet jistiednek. Idħol fil-kamra ta' ġewwa. Il-lejla qed jistiednek Kristjan. Idħol fil-post sigriet. Qed jistiednek lest li tidħol u tammar hemm u tibqa' hemm fejn int protett, fejn l-għadu ma jistax imissek laqqas b'seba' wieħed, mhux tab xejn Ġesu qalhom lill-apostli, ara jiena tajtkom qawwa awtorità biex tirfsu fuq is-sriep u l-iskorpjuni u tirfsu fuq l-għadu u l-ebda ħsara ma jagħmlulkom. Jon kella bl-Ingliż nippreferija. And the evil one cannot touch you. Dal-jumej ilu kelli ħolma profetika fej rajt tsunami kbir ġej lej Malta. U fil-ħolma dal-tsunami kif wasal ħdejja u ħdej il-mara tiegħi u kien hemm aħ oħra fil-ħolma, kif wasal minn tsunami kbir sar fix-xejn u jisuru qalma qudiemi. U ma misniex. Dak huwa l-attak tal-għadu. L-għadu jiġi b'ħafna bombastiċità u ħafna bullying. Kemma kif jasal ħdejk imil u jiġi fix-xejn. Glorja lil Ġesu. Halleluja. Għajni tolbu. Lejla lil-Knisja, lill-Arusa l-mulejja tgħidilha idħol fil-post sigrit. Lill-Arusa mhux lid-dinja, lid-dinja tgħidilhom indem minn dnubietek u dur lej Kristu salva. Dur lej Ġesu salva ruħek. Idħol fit-tempju, idħol fil-inner court, fil-bitħa ta' ġewwa. Għal dawk li intom diġà ġewwa qed jgħidilkom idħlu fil-post l-aktar qaddis. Fejn inti tgħix taħt sema miftuħa, fejn inti tammar mal-mulej wiċċ imbiċċ, fejn il-ħażen ma jistax imissek. Halleluja. Għajni tolbu fl-imkien. Għal dawk kollha li intom daw preżenti u tgħidli passer jien nixtieq nagħti ħajti l-Ġesu Kristu għall-ewwel darba f'ħajti. Jew xi ħadd illum għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu. Olli jdek, jekk tixtieq titwieled minn ġdid, tkun ċert li jien salvat. Għaw xi ħadd jixtieq jagħti ħajtek il-Ġesu Kristu llejla bis-serjetà. Olli jdek, għaw xi ħadd min iktar olli jdek tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu olli jdek. Min iktar, grazzi mulej. All right, li dejkom daw kollha intom tgħidu li pastor. Tibqgħux titkellmu. Tgħidi li pastor jiena tiġġa salvat u għandi l-Ġesu, imma nixtieq inkun intimu mal-mulej, insir nafu wiċċ imbiċċ, insir nafu b'mod intimu. Jekk dal-persuna hija inti olli jdejk hawn xi ħadd lejla. Lesti li tidħlu fil-post il-qaddis, tħallu xejn u lil ħadd joħroġkom minn hemm. Kulħadd iqum bil-wifa. Jekk inti tara dal-messaġġ l-ewwel nett ħan indirizza lilek il-Knisja. Jekk inti ta' Kristu u ta' tiġa salvat, il-mulejt jistiednek mhux li inti tibqa' fil-bitħa ta' barra, imma li inti tidħol fil-post qadis, fil-post is-sigriet.
protett minn dak kollu l-għadu jġib kontra tiegħek. Jekk inti għadek m'intix salvat, għadek m'intix Kristjan, dan li għatlek xejn mhu għalik, sakemm għandi tagħtix ħajtek il-Ġesu Kristu. Il-moment li tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu, d-dem ta' Ġesu Kristu jaħslek, idaħlek ġewwa u inti tista' tkun tiegħu. Għal dawk li intom tixtiequ tagħtu ħajtkom il-Ġesu Kristu għall-ewwel darba f'ħajtek, ejdi talba warajja. Idlu mulej qadis, dawk li għolejtu jdejkom biex tagħtu ħajtkom il-Ġesu ejda u inqalbek id talba warajja. Mulej qadis. Għandi bżonnok f'ħajti. Salvani mulej. Millum il-qoddim nixtieq nimxi miegħek mulej. Nixtieq insir nafek mulej. Salvani mulej. U imlini bl-Ispirtu Santu. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesu inti li bentalla l-ħaj, li inti s-sit u s-salvatur ta' ħajti. Ġesu, aħfil id-nubieti, millum il-qudiem, użani għal-glorja tijak. Nindem minn nubieti, nejt le għax-xitan, u millum il-qudiem nejt iva għal-rida tijak u għalik fil-ħajja tijaj. Grazzi tal-li salvajtni, illum jien tijak Ġesu. Amen. Għal daw kolla li jintom issa Kristjani u tixtiqu tagħmlu dak il-pass biex vera tidħol fil-post segret. Poġġi jdek fuq qalbek. Ejda minn qalbek di. Issa jekk xi darba tiżbalja, jekk tiżbalja, mhux bil-fors tiżbalja, jekk tiżbalja. Il-Kristjan ma jiżbaljax kuljum għal min jgħix għal Kristu vera. Ma jidnibx kuljum, il-Kristjan ma jidnibx kuljum, il-Kristjan għandu għawa fuq id-nub għandux iktar għawa fuq m'għandux. Illum nisa ngħidilkom meta ħnidneb, ngħidilkom meta ħnidneb? Eżattament meta rrejt. Naw, di d-dinja żgur ma fehmuwix. U r-reliġjużi lanqas. Illum il-Kristjan il-Bibja tgħidlek għandna għawa fuq id-nub. Full stop. Ġesu ma ġiex jaħlisni mid-nub biex inkompli nidneb. Ġesu ħalisni mid-nub biex jina nirrenja u nsaltan fuq id-nub. Alleluja. Gloria għal-mulej. Amen. Ġieli nidneb Iva għax inkun baħnana li għan nifsi. Għax inkun dami. Iva. Imma nirringrazzja Alla qed nitgħallem. Għadni ma wasalx. Naf xirrit namel biex nkun f'dak il-post dejjem nammar, naf. Għax għandi l-arfin, xirrit namel naf. U kif namlu naf, u l-qawwa li biex namlu tajjelu koll il-mulej. Amen. Għalikom li tixtiqu titħlu fil-post il-segretu tamru hemm. Għajdu di talba warajja minn qalbkom, idlu missir għaddis. Fil-post għaddis, int infaħtni, krejajtni u għallitni f'din id-dinja. Jien ħriġt mill-qalb tal-Missir. Għallitni mill-ġdid permezz ta' ibnek Ġesu Kristu. Meta inti ħsiltni bid-dem prezzjuż ta' Ġesu u mlejtni bl-Ispirtu Santu. Ġesu, inti ma salvajtnix biex ngħix biss fil-btieħi, imma biex nidħol fil-kamra ta' ġewwa, fil-post is-segret, protett mill-ilsna, protett mit-teddid tal-għadu, protett bil-ħażen. Ġesu, illum, dak kollu li kien iwaqqafni fixkilni milli nidħol f'dak il-post l-aktar qaddis, inkisru minn fuq ħajti. Jekkux vizzju ħażin, jekkux nuqqas ta' maħfra, jekkux nuqqas ta' commitment fl-obbedjenza tiegħi lejk mulej. Aħfilli. Millum il-qoddim nixtieq nibda ħajja ġdida, mhux biss iktar salvat, imma persuna maħbuba tinħabb ma' Ġesu, mal-Missier, permezz tal-Ispirtu Santu. Mulej, nieħu pasta fidi issa stess u nidħol fil-post il-qaddis. Permezz tad-dem ta' Kristu. Maħsul minn kull dnub, maħsul minn kull kundanna. Ġesu,
Widnejja miftuħa. Qalbija inklinata lejk mulej. Illum jena neħx wiċċ imbwiċċ ma' Kristu fil-prezenza nammar fil-post sigrit tal-Alla l-aktar oli. Mulejjejni biex ma ninqalax minn hemm. Inti tajt nis-saħħa biex namlu dan. Wettejt li triq biex namlu dan. U għal dan insejjaħt li. Ġessu, grazzi. Grazzi mulej. Li sejjaħt li biex inkun parti mill-arusa tijak ippreparata għal żwieġ. Għal glorja tijak missir. Amen. Amen. Għatu ċabxiba kbira li Ġessu. Amen. Għal daw kolla li jintom attaraw dal-messaġġ. Morru għarbluħ sew. Indem. Fejn għandek bżont indem. U tħallix l-għadu jaqilek minn dak il-post. U jekk għal jista' jkun disbalja. Erġa' tħollu iġri. Iġri. Ġessu għandu pjan kbir għalik. He's got the best. Don't settle for second best. God bless you. Hallelujah. God bless you.